Fetħet is-sitt edizzjoni tal-Valletta Green Festival li din is-sena għandha lan li tqajjem għarfien dwar il-plastik li jintrema fil-baħar. Attrazzjoni ewlenija f'dan il-festival hija l-akbar infjorata li qatt tittellet fl-aħħar 6 snin f'Misraħ San George b'aktar minn 190,000 xitla li tkabru fl-aħħar ġimgħat. Fit-tmiem dan il-festival il-ħadd li ġej ixtieq li se jitqasmu fil-komunitajiet biex isebħu l-bliet u l-irħula Maltin. It-tnedija tal-festival saret mill-Ministru għall-Ambjent José Herrera u l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici fil-preżenza taċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta Jason Mikallef. Nofs it-tapit tal-fjuri simbolizza l-baħar u nofs liħor l-art bejnietom hemm diversi fliexken tal-plastik sabiex il-pubbliku ikun jista' joħroġ id-differenza bejn iż-sbuħija tax-xtieli u l-krua tal-iskart. Dan kif jispjega ċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta Jason Mikallef. Jissimbolizza kuxjenza ambjentali importanti u kurrenti ħafna. It-tniġġis tal-arja, it-tniġġis tal-iskart l-aktar li jkun hemm fuq il-gżira imbagħad li jibqa' sejjer fil-baħar b'mod speċjali l-aktar il-plastik. Allura għandna l-kuntrast bejn il-ġmiel tal-fjuri fi ġnien fuq l-art, imbagħad il-ġmiel tal-baħar u xem taħt il-baħar b'mod speċjali meta aħna wara l-tniġġis ikun hemm it-tindif tiegħu. Is-Sur Mikallef qal li dan il-festival flimkien mal-infjorata u tkompli jew parti mill-legat tal-Valletta 2018. Dan huwa festival importanti ħafna li għaliex qed nagħtu messaġġ qawwi illi wara 2018 hemm ħajja oħra, il-ħajja ta' kontinwità li aħna dejjem sejjaħnielha legat, il-legat illi mill-Valletta 2018 qed idur permezz tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta li ser tkun qiegħda tkompli toħloq il-festivals li tant kienu popolari fl-2018 fil-Belt Valletta. Din l-infjorata ġiet imżewqa b'żewġ siġġiet ta' żebbuġ li għandhom il-fuq minn 400 sena u li ġew importati mill-Italja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.